Fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Fera taż-żgħażagħ tal-Partit Laburista immarkat kapitlu ġdid fl-istorja tagħha permezz ta' ħatra ta' eżekuttiv ġdid. Waqt il-laqgħa ġenerali annwali taż-żgħażagħ Laburisti inħatru 15-il membru tal-eżekuttiv wara li ntlaqgħu n-nominazzjonijiet. L-ebda kariga ma ġiet ikkontestata u bekk ma kienx hemm bżonn li ssir elezzjoni skont l-istatut ta' żgħażagħ Laburisti. Il-President tal-Fera Ġorvin Buġejja se jkun qed iservi għat-tieni terminu tiegħu bħala l-President ta' żgħażagħ Laburisti. F'kummenti ma' One News Buġejja tkellem dwar il-ħidma ta' żgħażagħ Laburisti għas-sentejn li ġejjin. Il-ħidma se tkun bbażata fuq diversi binarji. L-ewwel nett huwa li nżommu l-kuntatt maż-żgħażagħ fuq diversi livelli. Irridu nkomplu nsaħħu l-ħidma politika tagħna u anke l-livell internazzjonali li jrid ikompli jissaħħaħ irnexxinna niksbu reputazzjoni tajba f'dawn is-sentejn li għeddew irridu nkomplu nsaħħu dak. Imma fuq livell politiku irridu nkomplu nkunu aħna bħala żgħażagħ Laburisti li nresqu l-qudiem idejat. Dan huwa l-ewwel eżekuttiv li qed jinħatar wara l-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu li l-Partit Laburista rebaħ bl-akbar maġġoranza fl-istorja ta' Malta sovrana. Għas-sentejn li ġejjin spalla ma' spalla mal-President Ġorvin Buġejja se jkun hemm Christian Kawki bħala Viċi President, Marija Lul bħala Segretarju Ġenerali u Michela Abela bħala Deputat Segretarju Ġenerali. Mexilin Piżani se tkun qed tassumi l-irwol ta' uffiċjal finanzjarju, Miguel Kawki se jerġa' jassumi l-irwol ta' uffiċjal politiku, Miguel Abela se jkun l-uffiċjal għall-informazzjoni, Martina Grek l-uffiċjal internazzjonali, Tonio Farrugia se jassumi l-irwol ta' uffiċjal ta' riżorsi umani u Mohammed El-Bakri se jkun l-uffiċjal organizzattiv. Ruslana Barbara, Natalia Muscat, Perla Ġus, Mario Fenek u Luka Xkembri se jassumu l-irwol ta' membri fiħdan il-Fera ta' żgħażagħ Laburisti. Waqt il-laqgħa ġenerali annwali nqara r-rapport finanzjarju għas-snin bejn l-2020 u l-2022. Id-deputati mexxejja tal-Partit Laburista flimkien mal-President tal-Partit indirizzaw lil dawk preżenti. Id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Parlament Chris Fern ħeġġeġ liż-żgħażagħ fil-partit biex ikomplu jisfidaw l-status quo filwaqt li jkomplu jiġpurunaw il-bidla. Id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Daniel Mikallef għalli b'differenza minn żminijiet oħra dak li llum joħolmu żgħażagħ jista' jinstema' u jitwettaq f'pajjiżna. Huwa qal li għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali irid jara 100 kandidat żagħżugħ. Il-President tal-Partit Ramon Attar tappellat biex iż-żgħażagħ ma jifqux ikunu katalisti tal-bidla fiħdan il-Partit Laburista. Preżenti għal din il-laqgħa tal-Fera Żagħżugħa kien hemm diversi deputati Laburisti u membri mill-amministrazzjoni tal-partit.